it-traffiku f'pajjiżna mhux problema imma huwa realtà. Kien dan il-mod li bih Robert Sabela iddiskriva l-kriżi li ta' kuljum qed niffaċċjaw fit-toroq tagħna. Meta f'kummenti li tal dan l-istazzjon sqal li diġà isir ħafna min-naħa tal-gvern għalkemm forsi jista' jsir iktar. Għandkom xi pjan kif se tindirizzaw il-problema kbira tat-traffiku? Il-problema jew realtà tat traffiku ġewwa dan il-pajjiż hija waħda li hija multifaceted kif tindirizza, ma tindirizzaħiex b'miżura waħda. Il-Prim Ministru għamel referenza wkoll għad-diskussjoni li qed issir bejn il-Gvern u l-Arup, il-konsulenti inkarigati mill-proġett tal-metro. Proġett li fl-aħħar ġimgħat il-Ministru tiegħu stess Clyde Caruana ħareġ jikkritikah b'mod qawwi. Fi kliem Clyde Caruana, proġett bħal dan jitlob in-nefqa ta' biljuni ta' euro u biex ikun vijabbli, in-nies ċertament iridu ħallu il-karozza id-dar. Ftit tas-sigħat ilu ltqajt mal-diriġenti tal-Arup li hija ditta internazzjonali li kummissjonajna biex tigwidana dwar dan il-proġett ta' trasport tal-massa huma nies ta' reputazzjoni kbira, ġifieri esperti f'dan is-settur partikolari, semmewna u tħattu magħna il-sistema li l-iktar tott. Dwar dan il-proġett laqas Clyde Caruana ma jaqbel però. Permettili. Clyde Caruana tkellem f'kuntest tal-proġett kif kien fl-ewwel preżentazzjoni tal-Arup, illum hemm preżentazzjoni. Sudis jibdew issemmuha meta tiġi elezzjoni. Ħalli nħawġbek. Nesploraw li nsibu l-aqwa sistema. Affaċċjat minn domandi ta' dan l-istazzjon Abela qal li l-Gvern qed jinvesti fl-aqwa proġetti. Ta' minkejja li s-sitwazzjoni ta' traffiku f'pajjiżna hija waħda li qed wassal għal kritika kbira mill-poplu kollu. Li ta' kuljum qed ikollu jqatta sigħat biex jasal minn post tal-ieħor. Bis-sitwazzjoni tiġi ferm aktar gravi meta tkun ix-xita. Ministru qed tifhem il-problema hemmhekk kbira, ġifri mhux normali li jkollok nies li bqgħu 3 sigħat fi traffiku jew studenti tal-iskola satej fi traffiku. L-istudenti tal-iskola tajna trasport b'xejn għal kulħadd ukoll. Forsi sinqabdu fi traffiku? Mhux qed ngħidlek li realtajiet ma jeżistux. Bil-Prim Ministru jkompli jgħid li hemm diversi inizjattivi li għalkemm bosta jgħidu li mhux qed iwasslu għal soluzzjoni huwa xorta waħda qal li jinsab kuntent bihom. Semmejt li n-numru ta' proġetti dwar it-trasport. Allura inti kuntent bir-riżultat ta' dawn il-proġetti però? Dak l-investiment infrastrutturali kien wieħed kruċjali kien dak. Intant Net News staqsa wkoll lill-Prim Ministru jekk hu ippubblikax in-nefqa li kien għamel lura fl-2020 fil-kampanja ta' tmexxija tal-Labor u jekk iva fejn huma dawn id-dokumenti. Però l-Prim Ministru rrifjuta kompletament li jwieġeb dawn il-mistoqsijiet tant li ħarab lejn il-karozza tiegħu. Prim Ministru, inti kont preżentajta in-nefqa li għamilt fl-2020 fil-kampanja ta' tmexxija. Kont preżentajthom in-nefqa? Fi qegħdin daw id-dokumenti tan-nefqa tiegħek ta' li għamilt fl-2020? Qegħdin? Il-Prim Ministru ma jkommentix ruħu lanqas li jaċċetta d-dibattitu li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg stiednu għalih.